Għalkemm għadu ftit kmieni, iżda l-indikazzjonijiet huma li reġgħu kienu festi tajbin u s-sena li għaddiet bħala sena sħiħa kienet sena tajba n-negozji Maltin u Għawċin. Il-ġimgħa filgħodu waqt il-programm One Breakfast, il-kap eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni tal-Lukandiera u s-sidien ta' ristoranti qal li dawn il-festi raw aktar Maltin jonfqu iżjed. Il-trends ta' anke l-Maltin, speċjalment fil-żminijiet ta' festi, li jaslu li jiċċelebraw u joħorġu biex ngħidlek minn darhom u jagħmlu jattendu ġewwa restaurants, ġew hotels, anke bħala turist innifsu intern biex ngħidlek il-Malti li jfittex imur ġew hotel kemm Malta jew ġewwa Għawdex qed tkompli tissaħħaħ. Fl-istess programm ta' filgħodu tkellmet il-kap eżekuttiv tal-GRTU li sostniet kif fi klima ekonomika pożittiva ħafna hemm bosta fatturi fosthom iż-żieda fil-pagi. Il-mod ta' kif sejra l-ekonomija l-qoddim, il-mod ta' kif l-ekonomija tikber, qed tagħti kontribut tajjeb ħafna lin-negozji lil Malta. Issa hemm fatturi oħra ovvjament ukoll li l-popolazzjoni żdiedet, jiġifieri l-konsum ħajjiżdied. Fl-istess ħin il-pagi olew ukoll, jiġifieri n-nies ħajkunu iktar kapaċi jonfqu. Dak kollu qed iħalli effett vera pożittiv fin-negozji. Il-kap eżekuttiv tal-MHRA qal is-settur tat-turiżmu ssaħħaħ u lejn pajjiżna ġbidna nies li mhux is-soltu jirfsu artna. Li n-numru ta' turisti qed ikomplu jiżdiedu mhux biss minn dawk is-swieq tradizzjonali bħal l-Ingilterra, l-Italja, l-Ġermanja, imma anke minn swieq li forsi qabel sa ftit ta' snin ilu konna naħsbu li huma diffiċli biex nilquhom, konna swieq mis-South America, mill-Ġappun, minn pajjiżi mbeda, tajjeb qed insiru popolari wkoll f'dawn is-swieq ġodda. F'One Breakfast id-diskussjoni twessed dwar fejn l-aktar marru tajjeb in-negozji fi żmien dawn il-festi. Bil-kap eżekuttiv tal-GRTU tajt li kien hemm xi ħaġa partikolari li marret ferm tajjeb iżjed minn mistenni. Xi ħaġa pereżempju li impressjonatni li tkellimt ma' xi ħadd u qal li pereżempju fejn jidħlu hampers, fejn jidħol ikel, fejn jidħol xorb. Dan it-tip ta' rigali daqsxejn iktar corporate li wieħed jagħti żdiedu ħafna din is-sena. Kien rekord qaluli ġifieri spiċċalhom kollox out of stock bijaw kollox. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.